Permezz tal-avviż legali dik li kienet tariffa ta' €3.50 żdiedet għal €20 fil-każ li xi ħadd imur japplika biex jagħmel karta tal-identità ġdida wara li jkun tilifha jew insterqitlu. It-tariffa għal dawk li jkollhom karta tal-identità b'xi difett issa telet għal €15 minn €3.50. U dawk li jkunu jridu li jerġa' jkollhom f'idejhom il-karta tal-identità bl-iktar mod immedjat irridu jħallsu €150. Dawn it-tariffi oriġinarjament daħlu fis-seħħ minn nhar l-erba' 2 ta' Jannar. Persuni li marru f'Evans Building biex jagħmlu karta tal-identità ġdida u li tkellmu ma' One News ilmentaw illi ma kienu jafu xejn dwar din iż-żieda illi iddiskrivewha bħala xejn inqas minn taxxa indiretta oħra. Iżda wara l-aħbar imxandra minn One News, il-ħamis wara nofsinhar id-Dipartiment tal-Informazzjoni qal li kien hemm nuqqas ta' ftehim u li t-tariffi l-ġodda se jitlu meta tibda l-karta tal-identità ġdida. Madankollu eżerċizzju li sar mill-ġurnal elettroniku inewsmalta.com wara mod ieħor. U dan għaliex minn telefonata li dan il-ġurnal għamel mal-Uffiċċju tal-Karti tal-Identità irriżulta li dawn it-tariffi se jitlu fis-seħħ f'Marzu wara li tgħaddi l-elezzjoni ġenerali. Dawk li laħqu ħalsu bloli biex ibidlu l-karta tal-identità qed jintqal lilhom sabiex imorru jiġbru flushom lura.